يسبح الحي يسلموا l'art والسام كل فلو تبلح لعلسين ليا نتزك هاي عليش انت كالحي السين فيك الساتع فيك الحنينة يتفوى راتاكو. العضوة الطيبة للكلحات ليلكم ودawk li qegħdin jarawna u jisimgħuna bil-mezzi tal-komunikazzjoni, speċjalment il-UTV. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu u s-Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Nġbarna fl-imkien biex niċċelebraw din l-Ewkaristija, nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru. Min-naħa tiegħi se noffru lill-Qudiesa għandna dawn ismijiet ħansemmihom fil-bidu. Għar-Roħanġlu Marija Portelli u l-familjari, għal Roħ Michael Refaler, għal Roħ Franki Merċieqa, l-intenzjoni ta' Evelyn u Michael Buttigieg, għal Roħ Adelaida u Rene Grixti. Ħuti biex inkunu denji niċċelebraw l-Ewkaristija, nitolbu l-mulejjejna u jaħfrilna. Però illum għandna 19 u l-4. U meta din il-kombinazzjoni flimkien l-4 Wednesday 19th, hemm rabta kbira ma' San Giuseppe. Diversa qaddisin jitkellmu fuq din il-ġurnata, ħaġa tal-għaġeb. Illi llum San Giuseppe, 19 San Giuseppe 19, u xek, 19 ta' Marzu. Imma mbagħad meta 19 jaħbad l-4 bħallum, allura San Giuseppe għandu iktar soft spot, iktar grazzi lesti li jagħtihomna. Ejjew għalhekk nilqawhom u sejjer nagħmel il-quddiesa ta' San Giuseppe. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet minn tagħna. Int li minħabba fina sirtu obbedjenti sal-mewt u l-mewt tas-salib mulej ħnina. Int li minn fuq is-salib tajtna lill-ommok u din saret l-omm minn tagħna Kristu ħnina. Int li minn fuq is-salib ħfirt il-ħalliel niedem aħfer lilna wkoll mulej ħnina. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla li tista' kollox inta fdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu ftaħt il-ħarsien ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, ħabbar kontra r-raja ta' Iżrael. Ħabbar wejdilhom lir-raja, hekk jgħid Sidi l-mulej, ħażin għalihom ir-raja ta' Iżrael li jiraw lilhom infushom. Jaqgħu mhux lin-naċ jiraw ir-raja. Intom tixorbu l-ħalib u tilbsu s-suf tagħhom. Tloqtlu l-naċ imsemna u r-meħliet ma titomowhomx. Id-dajfa ma ssaħħuhomx u l-marida ma tfejquwix u l-midruba ma ddewwix. Il-dik li tbedet ma ġibuwix lura, lanqas ma tfittxu l-mitlufa, imma mexxejtuhom b'saħħa u qalbibsa. U huma xterdu għax ma kellhomx raja u saru wikel ta' kull bima selvaġġa u xterdu.
انتلفت المرحلة تيي فوق كل مونتانيا وفوق كل عليا ما ويتش الأرض كلها اشتردت المرحلة تيي وما يمحات يستقسي عليا ما يمحات من يفتشها عليك يا رايا اسمعوا بالكلمة المولاي داس كم ينهاي يسيد المولاي باللي المرحلة تيي وقت بريزة وصارت المرحلة تيي لكي تاكل بيما سلفجة عش ما كنش مراي ويرى ليلو من فوسهم بلا ما يروا المرحلة تيي عليك جاي يا رايا نهدلهم من تحت ايديهم الناتش تيي وهم انفسهم أجدان ييت سيد المولاي أراو أكينا فتش الناشتيي ونيهو خسيبهم الكلمة تالمولاي السالم ريسبونسوريالي ويجبو المولاي وبالرايتيي شين ما ينقصني المولاي وبالرايتيي شين ما ينقصني فمرات كل حضورة يقيدني دليل ما فن يستريح يهدني أمو يريقني في المكين امشيني في طريق تسوى من هبة لسمتيو امقاريك نمشي في ويت مظلام ما نبزاش من الخسارة عشان تميي الهتار تيك والسلوك تيك وما يونسوني في المكين انت هي ميدالية قديم لدوتيي بالزيت تدلك لي راسي والكلش تيي تفور لي في المكين مية إيفا يمشوا الطيبة والهنينة اليوم كلها تهايتي ونعمر في دار المولاي سكام اندوم هاي في المكين نقوموا بالوفقة هاليلويا هاليلويا الكلمة تعالى هي وقوية وتار بالسبيت بالفميت طالقال هاليلويا هاليلويا هاليلويا. المولاي معكم. قاري من الإفانجيليو سكونت سان ماتيو. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabola. Ara, is-saltna ta' smewiet tixbaħ lil wieħed sit li ħareġ filgħodu kmieni ħafna biex isib nies għax-xogħol u ħaddimhom fil-għalqa tiegħu tad-dwieli. Ftiem ma' xi ħaddiema b'dinar kuljum u bagħthom l-għalqa. Ħareġ għal madwar it-tielet sija ra oħrajn qegħdin fil-pjazza bla xogħol u qalilhom morru intom il-għalqa u nagħtikom li jkun ħaqkom. U marru, raġa ħareġ għal xi 6 sija u mbagħad għal xi 9 sija u għamel l-istess. Għal ħabta tal-11 sija raġa ħareġ u sab oħrajn qiegħda u qalilhom għaliex qegħdin hawn il-jum kollu ma tagħmlu xejn. Qalulu għax ħadd ma qabbadna. Qalilhom morru intom ukoll il-għalqa. Għal fil-għaxija jimbagħad sit il-għalqa għal il-prokuratur tiegħu sejjaħ il-ħaddiema u ħallashom. Ibda minn dawk li ġew l-aħħar u spiċċa f'tal-ewwel. Dawn ġew dawk li daħlu għax-xogħol fil-11 sija u ħadu dinar kull wieħed. Ġew tal-ewwel u stennew li kienu se jirċievu iktar iżda huma wkoll ħadu dinar kull wieħed. Huma jitħallsu qabdu jgemmgmu kontra s-sid u jgħidu dawn tal-aħħar sija waħda għamlu u int qishom bħalna li tabbejna bil-pis tal-jum u s-sħana. Qabeż is-sid u qal lil wieħed minnhom ħabib min xejn ma nqastek jien
mhux b'dinar ftehhimt miegħi, ħu li jmissek u itlaq. Lil dan tal-aħħar irrid nagħtih daqskemm tajt lilek, ma nistax nagħmel li rrid bi ħwejġi jien jew qiegħed tgħajr għax jien qalbi tajba. Hekk tal-aħħar jiġu l-ewwel u tal-ewwel l-aħħar. Din hija l-kelma tal-mulej. Sit down, yes, m'hawnx għalikum. Mela. Mela. Bħalissa matul dawn il-ġimgħat kuljum qegħdin naqraw siltiet l-ewwel lezzjoni, fuq l-ewwel lezzjoni ħankellimkom. Qegħdin naqraw siltiet mill-profeta Eżekjiel. Eżekjiel, wieħed mill-4 profeti kbar, Eżajja, Ġeremija, Eżekjiel u Danjel, 4 profeti kbar. Ngħidulhom kbar mhux għax kienu twal, imma x'għandhom kodba fihom ħafna chapters, il-fuq minn 60 kapitlu, profeti kbar. Issa dan il-profeta Eżekjiel ħaddem, ħanuża dan il-verb, wettaq, ħaddem il-missjoni tiegħu, ix-xogħol tiegħu ta' profeta għalliem fl-eżilju tal-Babilonja. Dawn ma fatti veri, l-aħwa tafux. Fatti veri. Mis-sena 586, 586. Sas-sena 536, 536, 50 sena, il-poplu tas-saltna t'isfel tal-Ġudeja kien fil-eżilju tal-Babilonja. Il-bot minn pajjiżu, il-bot mit-tempju, it-tempju tkisser, imdejqin għaddiju jum is-sibt, ma kienx baqalhom festi xiċċelebraw, il-festa tal-Eid pereżempju. Imma Alla, għax Alla ħuti provvidenza ta' ara naqtaw qalbna minn Alla. Ikun dnub kontra l-ewwel kmandament dak. Anke fl-eżilju li kien kastik batilhom il-min jgħallimhom. Batilhom il-profeti biex jgħallmuhom, biex jiftħulhom għajnejhom, biex jgħidulhom li intom qegħdin hawn biex tissaffew, biex tpattu għal dnubietkom. Ifhmuni, tpatti għal dnubietek, mhux tagħmel li trid u tikser u tweġġa' u tisraq u timmala fama u titkellem ħażin. U ma ġara xejn ta' bil-mod. Qegħdin hawn biex tpattu għal dnubiet tagħkom. All right. Kull profeta Eżekjiel kien wieħed minn dawn li wettaq il-missjoni tiegħu qal b'dawn in-nies fl-eżilju tal-Babilonja. Dan anke il-post jafu preċejs il-jum. Issa il-kapitlu tal-lum, chapter 34 li qrajna minnu, jitkellem fuq ir-rajja. Fuq ir-rajja. Għaw silta sabiħa, trid imqars sal-10:30 jew sal-11 biex tfissirha taf, mhux ftit minuti, fuq ir-rajja. U l-profeta qed jgħidilhom: intom rajja li ma ħadtux ħsieb il-merħla tagħkom ħażin għalikom. Issa l-kelma ħażin fl-iskrittura qawwija ħafna fil-Bibja. L-oppożit tagħha huwa mbierek. Ħażinani. Ħażina ir-rajja ta' Iżrael. Jiġifieri dawk li suppost jieħdu ħsiebkom, dawk li suppost jgħallmukom u ma għallmukomx. Suppost jiftħulkom għajnejkom u ħallewkom taħt ġal-ħitan b'għajnejkom ħażin għalikom.
Imbagħad ikellimhom bi kliem li jifhmuh. Ara xejdilhom, ara kemm hu sabiħ, ara kemm hu sabiħ. Tixorbu l-ħalib tan-naġ, l-aqwa ħalib, tixorbu l-ħalib. Tilbsu l-ħwejjeġ tas-suf, mhux sintetik taf, suf, isaħħan, toqtlu, ara kemm jitkellem sabiħ, ta' li jifhmuh, toqtlu in-naġ imsemna, laħam tari, ħadd jiekol tajjeb. Imma mbagħad il-merħla ma tirewwiex, ma tieħdux ħsiebha, ma titemewwiex, ma nasatlik in-naġa jekk ma titmaħħiex, jekk ma tagħlifiex. Ara, qiegħed naqra mhux qed ngħidilkom x'hemm minn moħħi. U l-merħla, tridu tixorbu l-ħalib, tridu tġizzuhom. Jien niftakar in-nanna kellha ġex naġiet Ġunju Lulju kien jitġizza, u kien ikun balla sowf, taħslu tiġi sabiħ sowf, tilbsu l-ħwejjeġ tas-sowf, tieklu l-laħam tajjeb tagħhom. Imbagħad ma tieħdux ħsiebha il-merħla, ma titemewwiex, ħażin għalikom, ħażin għalikom. Imbagħad ikompli taf. Ikompli. Imbagħad ara x'jgħid. Ja rajja, isimgħu l-kelma tal-mulej. Isimgħu x'qed ngħidilkom, isimgħu l-kelma tal-mulej. Daqskemm hu ħaj sidi l-mulej, rajja bħal dawn li ma jieħdux ħsieb il-merħla jien inwarrabhom, li ma jieħdux ħsieb il-merħla tiegħi. Jien inwarrabhom. Issa x'in it-tagħlima imbagħad biex għax l-iskrittura għalhekk sabiħa ta' l-iskrittura għalhekk sabiħa biex ikompli fuq l-istess suġġett tar-rajja. Dan ta' fuq, dan ta' fuq. Edna s-sal numru 22, il-mulej komplu u ir-raj tiegħi komplu. Xejn ma jonqosni, għal kemm jaqbel mal-ewwel lezzjoni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Għadin il-kontra issa joħodni f'merat, ħdu fejn hemm il-ħaxix aħdar, fejn hemm l-ilma, ħanistrieħ, imexxini il-mulej ir-raj tiegħi fit-triq, u din sabiħa. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek iwensuni. Dak hemm differenza bejn ħatar u asluġ. Wieħed twil il-ħatar u l-asluġ qasir. L-asluġ kien iżommu ftit oħxon fidu biex kiġi xi lupu jew xi kelb feroċi jattakka xi naġa. Ir-raj għandu l-ħatar fidu u bambalilu. Ma jħalleħx jaħtaflu in-naġa. U għalhekk l-isqfijiet tagħna u l-Papa number 1 f'idejhom dejjem ikollhom il-ħatar l-asluġ il-bastun il-baklu ngħidulu biex juri li huwa ir-raj tal-merħla afdata f'idejh. Kull isqof meta jiġi konsagrat isqof, jagħtih iċ-ċurket, jagħtih il-mitra u jagħtih il-baklu għax inti raj għandek merħla trid tieħu ħsiebha. U allura ħa nikkonkludi. Il-profeta Eżekjiel qed jgħidilna ħudu ħsieb isimgħu it-tagħlim tar-rajja tagħkom, ta' dawk ir-rajja li Alla li qegħdin fl-isem tiegħi biex iwasslukom fil-merat ta' dejjem fil-ġenna. Inqumu bil-wifqa. Ħuti eżies induru lejn Alla missier tagħna li jista' kollox u nitolbu għal poplu qaddis ta' Alla biex fil-waqt li jaqdi lil mulej jirrispetta lil min jgħalmu u nitolbu. Nitolbu għar-rajja spiritwali tagħna il-Papa, l-isqifijiet, is-saċerdoti
sabiex iwasslu t-tagħlim tal-Vanġelu lill-merħla avdata f'idejhom nitolbu għall-erwieħ li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex il-mulejja tihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Nagħmlu talba l-San Giuseppe, nitolbu għall-familji tagħna, għall-ħaddiema ta' fuq ix-xogħol u għall-moribondi li llum ser jidhru quddiem Alla biex għat-talb u l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu nitolbu. Dawn it-talbiet mulej jinresquhomlu permezz ta' ommok u Omna Marija int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Mulej Alla tal-kollu għax fit-ċibita kosbuk tatina l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe it-tiba u l-qima qiegħda l-ibnek il-waħdini imwieled minn Marija Verġni hekk ukoll aħna jkun jistħoqilna naqduk qalb safja bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr u nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li jien tajtu barus lill-Verġni Omm Alla, il-qaddej fidilu għaqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Sidna. Eħe faħru kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu s-setat ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom nitolbuk waqt li bil-qima intennulek Qaddis. Mulej Alla
Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex dawn isiru għalina l-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal-ħobs radlek il-ħaj qasam tal id-dixxipli tiegħu għalilhom ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħek. Hekk ukoll wara li laħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-pat il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi u dem maġis jixxerrit għalina minn fuq il-palka. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħol tilqana hawn qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li jieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljum mal-Isqof tagħna Antonju mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fqutna li raqdu bit-tama tal-qawmien f'dawk li għalihom qegħdin noffru l-quddiesa. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jiexu il-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Kif is-sema hekk fl-art ħobsna ta' kullu. Ħalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostlu tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħarix lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrit fija inti tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Ġesu Kristu jkun jiswew lina l-ħajja ta' dejjem. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja, jien aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Iżda jgħid kelma waħda il-ġisem ta' Kristu ħares.
Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, nitolbu fil-ferħ ta' din it-tifkira li illum qegħdin nagħmlu fġieħ San Giuseppe tmajtna mulej bl-ikel tal-mejda qaddisa, ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tiba joġbok tatina bi Kristu Sidna il-mulej ma'kom, iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox il-Missier u Liben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba.